Aziz Arċipriet, eżis Arċiprieti u kappillani li tinsabu hawnhekk, saċerdoti, ħuti insara li ġejna llum hawnhekk għal din iċ-ċelebrazzjoni hekk sinifikattiva mimlija tifsiriet. Il-kelma tal-Alla hija ħajja tas-sew. Ma żilniex aħna l-qari għall-ġurnata tal-lum, imma l-qari li tatna l-Knisja. Però bqgħu ċerti li ma konniex insibu qari aħjar minn dak li joffritilna il-Knisja nfisha, il-Knisja Om li tieħu ħsiebna fil-mixja tagħna tal-ħajja. Huwa qari li jgħod kemm għalina is-saċerdoti kif ukoll għalikom l-insara, għalina l-koll li aħna dixxipli ta' Ġesu. Fil-Vanġelu tal-lum Ġesu hu sejjer Ġerusalem, jiġifieri hu niżel l-isfel min għandu qudiem għajnejh il-mappa ta' Iżrael jifhem li Ġesu kien x'imkien fis-Samarija, imbagħad tela l-Galilija jgħidilna l-Vanġelu l-ewwel fis-Samarija fin-nofs, fir-reġjun tan-nofs tal-art ta' Iżrael. Imbagħad jitla fil-Galilija biex jinżel Ġerusalem. Affarijiet strambi, għax jekk kien nieżel l-isfel Ġesu, ma kellux għalfejn jerġa' jitla l-fuq lejn il-Galilija. Barra minn hekk is-soltu Ġesu biex jinżel mill-Galilija għal Ġerusalem qatt ma kien jgħaddi mis-Samarija bħal Lut l-oħra sħabu, għax li tgħaddi mis-Samarija jfisser titniġġes qabel ma tmur fit-Tempju. Allura ma kienx jaqbel illi jgħaddu mis-Samarija, imma kienu jgħaddu mill-wied tal-Ġordan, min-naħa tal-Vant tal-art ta' Iżrael, il-wied kollu sakemm jaslu fil-Ġudija, fil-Ludija fejn hemm Ġerusalem. Imma Ġesu jgħaddi l-ewwel is-Samarija imbagħad jitla l-Galilija għalfejn. Għalfejn kellu skop Ġesu biex jiltaqa' ma' dawn l-10 imġidmin. U dan hu l-ewwel messaġġ għalina. X'kienu jfissru l-imġidmin għall-poplu ta' Iżrael, il-Lebrużi? Nies li ma jistħoqilhomx jgħixu mal-oħrajn, anzi kienu jkunu l-barra mill-belt, il-barra mir-raħal, fit-tarf tar-raħal, u kienu obbligati skont il-ktib tal-Levitiku illi kull darba li jaraw raġel jew mara risqil lejhom jibdew jgħidu tbiet minni Lebruż, tbiet minni mġiddem biex il-marda ma timxejx. U Ġesu imur ifittixhom dawn. X'talima kbira għalija, x'talima kbira għalina, Aziz Arċipriet. Inbidlu t-triq tagħna, inbidlu l-pjanijiet tagħna biex infittxu lil dawk li ma jridhom ħadd. Biex infittxu lil dawk li qegħdin fit-tarf, biex infittxu lil dawk li għas-soċjetà huma l-imwarbejn. Għax jekk infittxu lil dawk, ibqgħu ċerti eżis ħuti saċerdoti li ninkludu wkoll lill-oħrajn. U nagħlmu lill-oħrajn, nuru lill-oħrajn kif għandha tkun l-attitudni tagħna l-bnedmejn lejn xulxejn. Ħadd mhu abbandunat, ħadd mhu mitluq, ħadd mu imwarrab minn Alla tagħna. U x'jagħmel Ġesu meta jiltaqa' magħhom? Jipprova jgħinhom. Jipprova jgħinhom kif jista' u kif seta' jgħinhom billi jfejjaqhom u jgħidilhom morru uru rieħkom lis-saċerdoti, morru uru rieħkom lill-qassisejn. U hawnhekk tagħlim oħra għalina l-koll. Mod speċjali aħna s-saċerdoti, morru rwieħkom lill-qassisejn. Ma ddejjaqx Ġesu, hu li kien is-saċerdot etern, hu li kien is-saċerdot per eċċellenza, hu li bis-saċerdozzu tiegħu kien jissupera bil-bosta, jgħaddi bil-bosta lis-saċerdoti dgħajfin midinbejn Lut li kien hemm fit-Tempju ta' Ġerusalem, imma Ġesu jibgħathom għand dawk is-saċerdoti. Talima kbira għalina u għalina l-koll. Aħna biex inkomplu nitalmu naħdmu ma' xulxejn, biex inkomplu niddefendu lil xulxejn, biex inkomplu ngħinu lil xulxejn, mhux inkissru lil xulxejn bil-kliem jew bil-ġesti jew bis-sinjali tagħna. Biex ngħinu lil xulxejn, morru għand is-saċerdoti, għand il-qassisejn, jgħidilhom Ġesu lil dawn l-10 imġidmin. Imbagħad 9 jibqgħu sejrejn u wieħed minnhom jerġa' lura. Għalfejn jerġa' lura? Jerġa' lura s-sempliċi raġuni illi jaraf li jinduna li dak li ġralu ma kienx bis-saħħa ta' kelma ta' bniedem, imma
ġi lura biex jagħti glorja lill-Alla jgħidu Ġesu. Inti ġejt lura, l-uniku wieħed li ġejt lura biex tagħti glorja lill-Alla. U hawn l-iskop aħħari tal-missjoni tagħna s-saċerdoti. Illi aħna l-ewwel qabel kollox imma mbagħad ukoll dawk illi huma n-nies tagħna, dawk li l-mulejf tagħna f'idejna jaslu biex jarfu lill-Alla, mhux lili, mhux lilna, imma jaslu biex jagħtu glorja lill-Alla. U interessanti l-persentaġġ, 1 minn 10, interessanti ħafna, jista' jgħallimna ħafna. Nistgħu nagħmlu ħafna festi u ċelebrazzjonijiet, nistgħu nagħmlu ħafna inizjattivi fir-raħal, nistgħu nagħmlu ħafna prattiċi azzjonijiet marbutin mal-Knisja u mal-fidi, imma jekk ma naslux aħna u intom, jekk ma naslux biex nifhmu illi kollox ġej minn Alla, jekk ma naslux biex nerfgħu ir-ruħ tagħna, l-qalb tagħna, l-ispirtu tagħna lejn Alla, kollox jibqa' fuq livell soċjali, kollox jibqa' fuq livell orizzontali tagħna l-bnedmin, mhux dan l-iskop tal-Knisja, mhux dan l-iskop tal-fidi. Smajnija l-istorja ta' Naaman, kemm sabiħa Naaman mill-ktieb ta' Slaten, kemm sabiħa din l-istorja, din il-ġrajja. Ġeneral qawwi tas-Sirja, is-Sirja f'dak iż-żmien kienet fl-aqwa tagħha. U dan miskejn marat bil-marta tal-ġdiem tal-lebra. U mar fejn il-profeta Eliżew jgħidlu trid todos 7 darbiet fil-Ġordan u dak qallu m'għandniex ma jaraħna s-Sirja ħafna iktar sbieħ u kbar u notfa iktar mill-Ġordan. Se tiġi jint hawnhekk minn għalik profeta u tgħidli x'għandi nagħmel, noqogħdu 7 darbit biex infieq u ma rridx dan għamil ta' rasu. Is-supervi hekk tagħmlilna. Hekk tagħmlilna il-kelma tal-Vanġelu. Il-Vanġelu llum il-Vanġelu skadut. Illum il-fidi skaduta. Is-supervja tagħna. U n-nies ta' madwar qalulu inti se titlef, ippruvaw jikkonvinċuh, inti se titlef billi toqgħod 7 darbit fil-Ġordan, se titlef. U dan sema, baxxa rasu, nizzel rasu u sema. U għoddos fil-Ġordan, 7 darbiet. U jfiq, jgħidilna l-ktieb ta' Slaten. U x'jagħmel xi nifiq. Imur fejn il-profeta Eliżew biex jirringrazzjah. Biex jagħtih id-debijiet, biex iħallsu, u l-profeta Eliżew jgħidu le mhux li titħallas, imma titħallas lill-Alla li mbierek, lill-Alla li fejqek. U l-qari li smajna llum sabiħ immens qal, il-kap il-kmandant tal-armata Naaman għaraf li kien hemm Alla f'Iżrael, għaraf li kien hemm Alla kbir f'Iżrael. U dan hu l-iskop tal-Knisja li l-kol kemm aħna narfu li hemm Alla kbir li qed imexxina, li jħussibna, li jħobbna, li jaħfrinna weħedna lina. U tant fehma dejn Naaman kemm sabiħa din ix-xena. Li qallu lill-profeta Eliżew mela rigali ma tridx, mela ħalli tolbok xi ħaġa. Qallu nixtieq nabbi 2 bowla annimali, nixtieq nabbihom bil-ħamrija qaddisa mill-art li fuqha inti timxi biex jien nieħodhom is-Sirja din il-ħamrija. Ħanagħmel roqa fis-Sirja qaddisa biex jien ikun nista' ninsel arkubtejja u nadura lill-Alla ta' Iżrael. Kemm sabiħa din ix-xena. Kemm sabiħa din ix-xena. U għawnu wieħed mill-iskopijiet il-kbar tagħna s-saċerdoti li ngħinu lilkom aħna l-ewwel, imma li l-koll flimkien nagħmlu l-ħila kollha tagħna biex ikollna roqa art fuq ix-xogħol, fid-dar tagħna, mal-ħbieb tagħna, roqa art fejn infaħru lill-Alla ta' Iżrael. Il-bqija kollu vojt, il-bqija kollu xejn, il-bqija ma jgħodx. Imma l-qari tal-lum ikellem ukoll lilkom, mhux lilna biss is-saċerdoti, ikellem ukoll lilkom. U x'jgħidilkom lilkom? Biex noħorġu bħal dawn l-10 imġedmejn, dawn ħarġu mill-post tagħhom li kieku ma ħarġux mill-post tagħhom ma kinux jiltaqgħu ma' Ġesu. U x'jiġifieri toħroġ mir-raħal. Ir-raħal fit-Testament il-ġdid mod speċjali fis-sinottiċi ifisser l-istabilità, l-istatiċità. Nagħmlu dejjem bħalma konna nagħmlu ilu, bħalma għamilna dejjem, ma nitħarkux, m'hemmx novità, m'hemm xejn ġdejd, ma naċċettawx il-ġdejd, lanqas l-aħbar it-tajba l-ġdida ma naċċettaw. Le, għax mhux nagħmlu bħas-soltu, bħalma konna nagħmlu. Dan hu r-raħal, din hi t-tifsira tar-raħal fit-Testament il-ġdid. Staġnar, il-maqiet.
Ma ninsewx li Salluqa qiegħed jikteb għall-komunità tiegħu mhux qiegħed jirrakkonta b'istorja, imma qiegħed jikteb għall-komunità tiegħu nisranija li diġà kienu għaddew ċertu snin minn fuqha it-tielet u r-raba' ġenerazzjoni. Jiġifieri ftit jew bħalna drajna mmorru l-Knisja, drajna nagħmlu l-istess affarijiet, issemmilna xejn ġdid, ara ma tiġix f'xi laqgħa, ara ma tiġix f'xi ħaġa ġdida, ara ma tiġix għax mhux is-soltu. Imma dawn l-10 imġedmin, il-numru 10 sinifikattiv, dawn l-10 imġedmin kellhom il-gazz, kellhom il-ħila, li jinqalgħu mill-wiet jew mill-lar fejn kienu qegħdin, miġburin, hemmhekk fejn kienu jagħmlu affarijiet ta' kuljum tas-soltu u qalu nagħmlu xi ħaġa differenti. U dan hu li jintalab minnkom li nkunu flessibbli, doċli għas-sejħat tal-Ispirtu, is-sejħat li għamlilna permezz tal-arċiprijiet, permezz tas-saċerdoti. Ma nistgħux nibqgħu staġnati. U s-sejħa l-oħra li għamlilna l-Vanġelu tal-lum x'inhi? Is-sejħa l-oħra hi biex f'kull azzjoni li nagħmlu, kemm fil-Knisja u kemm barra mill-Knisja, ma b'mod speċjali dawk fil-Knisja, aħna rridu nippuntaw għajnejna u subħajna l-fuq. Mhux biżżejjed li nkunu sew fuq livell soċjali. Mhux biżżejjed li ngħidu kemm għandna parroċċa sabiħa, mhux biżżejjed li ngħidu kemm għandna festa sabiħa, mhux biżżejjed li ngħidu kemm irnexxiet dik l-attività jew l-oħra. Le mhux biżżejjed jekk qalbna ma tintrefax il fuq. Jekk ma nħallewx lil qalbna tagħmel esperjenza tal-imħabba ta' Alla. Inkunu sempliċement kumpanija, inkunu sempliċement organizzazzjoni, klabb, bħal kull klabb ieħor, bħal kull organizzazzjoni oħra li hawn f'pajjiżna, li hawn f'raħalna. Jekk aħna ma nintrefgħux il fuq bħal dak il-wieħed fost l-10 li jmur jerġa' lura biex ifaħħar lil Alla u jirringrazzjah, irodlu ħajr għalilna l-Vanġelu. U trod ħajr il-kelma bil-Grek Ewkaristija, kif qed nagħmlu aħna llejla. Ewkaristija, kif aħna msejħin nagħmlu kull nhar ta' Ħadd u possibilment kull jum inroddulu ħajr għal dak kollu li jagħmel magħna. L-aħħar kelma it-tieni qari Fader Daniel nissuġġerilek terġa' tarah. Għax jiena naħseb illi San Pawl u jikteb il-Timotju daħal verament fl-interjorità tagħna tistana s-saċerdoti. U tagħkom ta' nies li għandhom responsabilità u jgħidu Timotju, jgħidu Pawlu lil Timotju, tinsiex lil Ġesu Kristu. Qawwija biex Pawlu lil Timotju isqof li kien għamlu jgħidu tinsiex lil Ġesu Kristu. Ftakar f'Ġesu Kristu kemm qawwija. Kemm qawwija lina kollha kemm aħna għax faċli ninsew lil Ġesu Kristu. Ftakar f'Ġesu Kristu. U jkompli San Pawl, tiddejjaqx tbagħti għal dawk li inti moti, tiddejjaqx tbagħti għal dawk li inti msejjaħ tagħti ħajtek. Kemm huma qawwijin dawn il-frażijiet, mod speċjali meta ngħaddu minn liebes tal-ħajja, meta ngħaddu mid-diffikultà, mid-tbatija tal-ħajja u ngħaddu minn dawn l-esperjenzi diffiċli fil-ħajja tagħna saċerdotali. Imma l-motivazzjoni, l-imħabba lejn l-oħrajn, lejn dawk li l-mulej poġġilna fi triqatna, l-imħabba lejh, il-fiduċja tagħna fih, għandhom ikunu l-ankra li magħha nserħu, li fija nittamaw, li tkompli tagħtina l-qawwa biex tibqgħu mexxin il-qudiem lejn l-għolja tas-salib. M'hemmx post ieħor li qed jistennina li l-ogħla għotja fl-imħabba, l-għotja tagħna għall-oħrajn, dan li qed jistennina. Ew nitolbu lill-mulej kemm aħna s-saċerdoti kif ukoll intom, eżis ħutna nsara, li nitolbu l-koll kemm aħna, nitolbu għal-qdusija tagħna s-saċerdoti. Għax jekk aħna ma nkunux mimlin bl-Ispirtu talla, ikun ħafna iktar diffiċli biex nwaslu lilkom, biex ngħaddu lilkom l-Ispirtu ta' Alla, biex ngħinu lilkom tiltaqgħu miegħu, itolbu għalina. U aħna nwedukom hawn qudiemkom kollha kemm aħna, l-ewwel wieħed l-Arċipriet Dun Daniel Sultana, li nagħmlu kull ma nistgħu, li nagħtu lilna nfusna kollha kemm aħna għal ġid tagħkom, għal glorja talla, u biex fl-aħħar mill-aħħar nobdu s-sejħa li l-mulej jagħmlilna. Ikun infaħħar Ġesu Kristu.